B'reazzjoni għal mod kif Transparency International qalet li pajjiżna waqa' 10 postijiet fil-lista tal-korruzzjoni fil-pajjiżi tad-dinja u l-mod kif pajjiżna issa spiċċa fis-47 post, il-Partit Nazzjonalista fis-stqarrija qal li din hi l-agħar klassifika li qatt tingħata pajjiżna. Din il-klassifika ingħatata s-sena 2016. Jiġifieri s-sena li matula faqqa l-iskandlu tal-kumpaniji segreti fil-Panama taċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u tal-Ministru Konrad Mizzi. Il-Partit Nazzjonalista qal li din it-tip ta' klassifika fuq pajjiżna tagħmel reklam ħażin ma' kull min ikun qed jara f'liema pajjiż se jinvesti flusu. Dan hu ta' inkwiet u tħassib anke għas-settur ekonomiku ta' pajjiżna, saħaq il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista saħaq ukoll li aktar minn qatt qabel illum pajjiżna għandu bżonn politika differenti li terġa' tolli isem pajjiżna kif dejjem kien. Dan jista' jagħmlu biss il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil illi diġà impenja lilu nnifsu illi jnadda fis-sistema politika f'pajjiżna darba l dejjem. Mill-wedid kollha li għamel Muscat żamm waħda li nkunu l-aqwa fl-Ewropa, imma fil-korruzzjoni, temm jgħid il-Partit Nazzjonalista. U fid-dawl ta' dan kollu fejn id-dinja kollha qed titkellem dwar il-Panama Papers li ma skandlu wassal biex pajjiżi bħal Malta ħadu daqqa l-isfel fil-klassifika tal-aktar pajjiżi korrotti, il-midja tal-Partit Laburista għażlet li titfa' t-tort fuq il-Partit Nazzjonalista.